Kelliema jew kittieba influenti tal-lingwa jużaw diversi tekniki jew tricks tal-lingwa sabiex jagħtu kulur lil dak li jkunu qed jgħidu. Fost it-tekniki li jużaw hemm dawk figurattivi, tekniki li jgħinuna nifhmu aħjar permezz ta' figuri jew forom mistħajla. Fost dawn insemmu s-similitudni, il-metafora u l-personifikazzjoni. Tekniki li nużawhom ta' kuljum, minkejja li ħafna minna ma jkunux jafu t-termini għalihom. Nibdew mis-similitudni. Bħalma juri jisimha, permezz ta' din it-teknika nuru li xi ħaġa jisimili għal xi ħaġa oħra. B'kelmiet u frażijiet bħal donnu, qisu, bħal li kieku, jiġbaħ lil u simili għal. Din it-teknika spiss tintuża fit-taħdid ta' kuljum. Ngħidu aħna meta nużaw l-espressjoni miexi lura bħal granċ. Jew jiekol daqs ħanżir. Il-poeti u kittieba oħra wkoll jużaw is-similitudni sabiex iwasslu ġbiha b'mod effettiv. Permezz tas-similitudni, il-poetessa Lianna Ellul tqabbel il-bniedem mal-lejl fl-ewwel strofa ta' Fuq lejl. Bħal lejl int, ma tistax tridek kif tixtieq, bid-dawl jittanta mill-ventilaturi toqba. L-istess tagħmel Elizabeth Gregg hija tqabbel azzjoni moħra fil-poeżija Novembru. Nixtieq inħares lejn ħsibijieti bħalma nħares lejn rixa titbandal bil-mod lejn l-art. Il-metafora tiġbaħ lis-similitudni iżda ma tinqedix bi kliem u frażijiet bħal donnu, qisu, bħal u l-bqija. Minflok, il-metafora tgħidilna li ħaġa hi xi ħaġa oħra. Bħal meta ngħidu dak żiemel flok dak qisu żiemel għal xi ħadd intelligenti ħafna. Figuri bħal dawn imdorrija nisimgħuhom sew, anke fuq l-aħbarijiet u fid-diskorsi politiċi. Ngħidu aħna meta ngħidu li t-turiżmu huwa magna ewlenija tal-ekonomija Maltija. Hawnhekk qed ngħidu li t-turiżmu huwa magna. Fil-poeżija Ziffa, Maria Gregg Ganado tgħid li żwieġ huwa eruq u li l-libertà weraq li tar mar-riħ. Għażilt li nrabbi l-eruq, iżżewwiġt, rabbejt l-ulied. Ġiet Ziffa u ħażdit li l-weraq, taru mat-trab. Hemm bosta tipi differenti ta' metafora, skont it-tqabbil li jkun qed isir. Ngħidu aħna is-sineddoke u l-metonimja. Permezz tas-sineddoke, parti minn oġġett tirreferi għall-oġġett sħiħ, jew bil-kontra. Pereżempju fil-poeżija Ir-rebbija ma jimpurtajiex ta' Simon Gallia, l-asafar jirreferu għal ħolqien kollu. L-epidemiji jafu jżommu mistur kollox, avolja bil-weda safra tal-mewt ċerta, imma r-rebbija ma jimpurtajiex. Tibqa' tħajjar u l-asafar jibqgħu jiġu. Tibqa' ddawwal u l-art tiftakar kif tiġġieled. Il-metonimja wkoll hija tip ieħor ta' metafora. F'dan il-każ tintuża kelma flok kelma oħra meta żewġ kelmiet ikollhom relazzjoni bejniethom. Ngħidu aħna fil-poeżija Tifla tal-poetessa Abigail Ardell Zammit, l-ilma jeħmar flok jiddemmem. Mill-ilma tleħħi l-ħmura tat-tiċrita. ċaqa oħra jgara t-tifel li żbrix tgħaddi fuq l-ilma fejn hemm it-tifla tsappab. Is-salva ħuta fidda mill-imwiet. L-aħħar element figurattiv li se nħarsu lejh f'din ir-rokna huwa l-personifikazzjoni, tip ta' metafora li permezz tagħha ngħidu li oġġett jew annimal huwa persuna. Din it-teknika wkoll nużawha ta' spiss fit-taħdid ta' kuljum, bħal meta ngħidu li ħajt bħal bniedem huwa ċass għax mhux imżejjen sabiħ, jew meta ngħidu li annimal bħal bniedem ikellmek. Miriam Kalleja tinqeda bil-personifikazzjoni sabiex tiddeskrivi ħasira bħala għajjena, karatteristika li ġeneralment nagħtu lil persuni. Ix-xemx tinżel u titla' u inti tkun tlaqt. Riħitek saħritni narċis. Nistrieħ fid-del tal-ħasira għajjena
u nitbissem. Elementi figurattivi bħas similitudni u tipi differenti ta' metafori jgħinuna nikkomunikaw aħjar. Jekk inti kittiba jew kittib, ta' min tuża aktar elementi figurattivi fil-kitbiet tiegħek? Għax bħall elementi tal-ħoss u tekniki oħra, kapaċi jagħtu l-ħajja lil dak li trid twassal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.